L-oppożizzjoni votat kontra ftehim li l-gvern laħaq ma' sidien tas-sit fejn hemm il-lukanda Fortina f'Taslima. Dan wara li l-medja fl-aħħar ġimgħat kixfet li l-valutazzjoni tal-art inbidlet minn dik oriġinali u li l-gvern Laburista jora pariri mill-uffiċjali tal-Lens. Dan wara li skont dak li ġie żvelat, is-sidien innataw ir-riedni f'idejhom biex jagħmlu li jridu. Ħanieħdu dil-pożizzjoni skjetta illi f'dan in-negozju partikolari tal-Fortina m'hemm xejn x'issalva għax huwa negozju illi jagħmel għajb il-Maltin u l-Awċin u kif il-gvern jimmaneġġja il-proprjetà tiegħu. Il-kap tal-oppożizzjoni Adrian Deli annota li l-gvern qed inaħħi l-obbligu li dak li se jinbena minflok il-lukanda iservi għat-turiżmu biex minflok isir proġett ta' appartamenti u spekulazzjoni. Il-gvern jidirlu illi jnaqqas minn dak illi huwa mogħti għat-turiżmu biex iżid fuq dak li huwa mogħti għall-proprjetà. Adrian Deli qal li minkejja li l-membri tal-gvern qed jippruvaw iqarqu ir-realtà hi li qed titqassam art jew dritt għal prezz miżeru. L-unika ħaġa li trid l-oppożizzjoni illi meta nbiegħu il-proprjetà tal-gvern, meta l-gvern jiddisponi milli għandu, meta l-assi tal-gvern qed intuhom lil xi ħadd, niġbru kemm nistgħu. Indaħlu kemm nistgħu, ħalli mbagħad il-gvern ikun jista' fl-għaqal tiegħu jiddistribwixxi, jagħti, qassam, joffri lil min m'għandux jew jinvesti fejn l-iktar li hemm bżonn. Dan għaliex fakkar li fl-istess waqt li negozjanti privati qed jingħataw art biex xejn u jgawdu minn tant benefiċċji biex ikomplu jsiru sinjuri mijiet ta' familji Maltin qed ibatu biex ilaħqu mal-ħajja. Nafu li hawn eluf jistennew biex ikollhom post tal-housing għax il-mezzi tagħhom ma jippermettux, hawn eluf oħra illi l-kirjiet mhux qed ilaħqu, hawn diversi eluf illi meta jmorru l-banku jaraw x'inhuma l-mezzi tagħhom, il-bank jiżen l-introjtu, il-kondizzjonijiet u jaraw illi ma jistgħux jibdew joħolmu illi jixtru l-proprjetà tagħhom. Adrian Deli annota wkoll li għal darb'oħra il-gvern qed jersaq quddiem il-Parlament għal ftehim ieħor ta' miljuni u jippreżentah ftit jiem qabel jaġġorna il-Parlament tal-Vakanzi. Biex aħna niskrutinizzaw u nagħmlu xogħolna biex inħarsu il-proprjetà tan-nies, il-proprjetà mhijiex tal-gvern, il-proprjetà mhijiex tal-Partit Laburista, il-proprjetà mhijiex tal-Oppożizzjoni, il-proprjetà hija tal-poplu, tan-nies. Iżda minkejja dan assigura li l-oppożizzjoni se tibqa' titkellem fuq kull investiment privat fuq art tal-gvern biex tassigura li l-poplu jieħu l-aqwa possibbli. Adrian Deli jagħmilha ċara li l-oppożizzjoni se tagħmel dak kollu possibbli anke jekk b'mod legali biex tassigura dan.